Il-15 ta' Awwissu tal-1942, 80 sena ilu, wara żmien twil ta' qtieħ il-qalb bi ftit ikel, eluf li spiċċaw bla saqaf fuq rashom u oħrajn li tilfu liqrabhom fl-attakki qalila mill-Ġermaniżi u Taljani, daħal il-bastiment SS Ohio fil-Port il-Kbir. Dwar dan il-mument importanti fl-istorja ta' pajjiżna, din il-Kamra tal-Aħbarijiet tkellmet mal-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Wirtartna u l-istoriku Mario Farrugia li ddeskriva il-konvoj ta' Santa Marija bħala wieħed mill-aqwa ġrajiet fl-istorja ta' pajjiżna. Li kieku ma daħħax dak il-konvoj, kieku Malta kienet tkun kostretta li ċedi. L-ikel kien kważi spiċċa, il-fjur kien kważi spiċċa, il-munizzjon kien kważi spiċċa, ġifieri ftit kien għatfadal xwieħed jagħmel biex ikompli jirreżisti. Farrugia spjega f'dan il-konvoj hemm lill-Ingliżi li kienu qed jiġġieldu fir-reġjun dak iż-żmien biex żiedu l-offensiva tagħhom. Dan wassal għal waqa' tal-front tal-assi fl-Afrika ta' fuq u l-invażjoni ta' Sqallija sena wara. Għal-Maltin fisser salvazzjoni. Nies li kienu ilhom ma jieklu f'salt wieħed raw biex ngħidlek il-miraġġ tal-ikel. U hekk kien ma kellux ħafna taġi billi daħal dan il-konvoj ma spiċċax kulħadd zaqqu mimlija, imma l-inqas setgħu jitrejqu. L-istoriku spjega li biex wasal dan il-konvoj mietu mijiet ta' persuni li kienu qed jaħdmu fuq dan il-bastiment. Sabiex twassal dan il-konvoj għaw Malta mietu bej wieħed u ieħor 350 u 550 ruħ illi kienu għedin jimmenjaw il-bosta bastimenti tal-merkanzija u ħafna iktar navali għax dakin l-iktar konvoj difis fl-istorja. Għat ma kien hemm konvoj illi kellu protezzjoni navali daqsa kbira da' żdan. F'dan il-jum ta' Santa Marija, Lorenzo Attart ħar riskju li jdaħħal dan il-bastiment nofsu marraq fil-Port il-Kbir wara diversi attakki. Tilfu ħajjithom sabiex misserijietna ta' dakinhar isalvaw. U naturalment, permess tagħhom illum ninsabu aħna, illum ovvjament l-standard of living li għandna llum. Dakinhar ta' dħul tal-konvoj ta' Santa Marija, il-Maltin marru jselmu l-bastimenti deħlin fil-Port il-Kbir, fl-isfond tal-kant u d-daq tar-Rul Brittanja. Malta kienet fit-tarf li ċedi, iżda din il-wasla issarfet f'tama u f'kuraġġ.